Ftit wara l-10 tal-ħadd filgħodu, il-kantanta Michela ingħatat merħba mill-isbaħ fis-sala tal-waslit tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Wara l-wirja eċċellenti li tat fil-finali tal-Eurovision Song Contest is-sibt filgħaxija f'Tel Aviv. Kienu ħafna li laqgħuha bil-bandiera Maltija u awgurawla għall-wirja eċċellenti li tat f'Tel Aviv kemm fis-semifinali u kif ukoll fil-finali. F'kummenti ma' One News ftit wara l-wasla tagħha, Michela qalet li din kienet esperjenza li se tibqa' ġor magħha tul ħajjitha kollha. Ferħana ħafna u vera proud li Maltija. Ovvjament tajna 100% tagħna fuq il-palk, jiġifieri when we look back ħankunu vera proud u honored ħafna. Il-kantanta żagħżugħa klassifikat fis-16 post minn 26 pajjiż. Għal-ħin twil il-kanzunetta kienet mal-ewwel 10, hekk kif marret tajjeb ħafna mal-ġurija. Iżda mbagħad niżlet fil-klassifika wara l-vot pubbliku, meta Malta ġabet biss 20 punt. L-istess ġara fis-semifinali tal-ħamis, meta Malta ġabet 107 punti mill-ġurija u 50 punt mit-televoting. B'total ta' 157 punt fit-tieni semifinali Malta klassifikat fit-8 post. Intant fil-finali tas-sibt 12 punt ta' Malta kemm mill-ġurija u kif ukoll mit-televoting ingħataw lill-Italja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.